L-isptar Mater Dei issu l-uniku sptar fl-Ewropa mammar bi 3 echocardiograms tal-aħħar teknoloġija. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-isptar Mater Dei. Il-Ministru Fern spjega kif dan l-akkwist qed isir wara li qed isir tibdil massiġġ f'apparat ta' imaging fl-isptar. L-investiment fl-echocardiograms huwa parti mill-proġett li qegħdin nagħmlu f'dan l-isptar biex ndaħlu makkinarju ġdid u nupgradejaw il-makkinarju li għandna fid-Dipartiment tal-Imaging kollu. L-MRI, PET scan, etc. Huwa investiment komplessiv, inkluż tal-echocardiograms, ta' 5 miljun u nofs bażikament. Dwar dan l-apparatu l-użu tiegħu One News tkellem mal-Professur Robert Xwiereb kif spjega li fl-2019 saru b'kollox 13,500 echocardiogram. Sostna kif b'dan l-apparat issa l-isptar Mater Dei stabbilixxa ruħu bħala ċentru ta' eċċellenza u servizz mill-aqwa fil-qasam tal-kardjoloġija kif hu biss għandu dan il-makkinarju mill-isptarijiet kollha fl-Ewropa. Dawn il-magni huma ħafna iktar sofistikati minn dawk li kellna qabel huma l-iktar avvanzati li għadhom kemm ħarġu propja ftit ġimgħat ilu. Fil-fatt Malta l-isptar Mater Dei huwa l-ewwel ċentru fl-Ewropa li għandu dawn it-3 magni tal-echocardiogram. Spjegaw koll l-użu ta' dan l-apparat u l-vantaġġi li għandu fuq echocardiograms aktar antiki. Kif qed tiffunzjona l-qalb, jekk hemm xtoqob fil-qalb, il-valves kif inhuma, xi trip ta' intervent għandna bżonn u jekk għandna bżonn intervent, sizes ta' devices rridu nużaw għax issa nikkalkulaw ħafna iktar preċiżjoni b'dawn il-magni. Niżaw anki fuq it-tfal biex ikun nafu it-tfal tagħna x'mar tal-qalb għandhom u x'għandna bżonn nagħmlu biex nikkurawhom.